Lilek għed najt. M'għandek xaqat nil-mawx. Jafem. X'għandek aktar fl-iskola? X'għandek moħbi? Deb? Flus? Lilek qed ngħid ta' u ħares lejja. X'iż-żob għandek fl-iskola? Mhux affarik. Ejja. Inti għaxi daqxajt, rrux? Papa, papa, min papa ti għaj? Min papa ti għaj? Hello, family reunion. What the fuck? What the fuck? Weġġajt? No. X'ismu l-papa tiegħek? Leo. Billi tas-sigarri? Iva. Inti Jenny? Iva. Dik kienet ta' Billy, tal-papa tiegħek. Issa l-papa m'għandux bżonn aktar. Għax qiegħed f'post il-bogħod u m'għandux bżonn. Mur tiegħek lill-mamma, mur sabiħ. Thank you.
ma jiġbokx kif indoq jew. Trid? Le, saħ. Taf x'naf. Int. Int, ħadd tmut. Ċetli. Jien naf minn int. Naf x'inti tagħmel. Mhux idea tajba. Tidbaħħom jgħu? Il-Carsons. Le, ma tarax. Issa tista' tħallini? Kif taf li tinfittex il-Carsons? Smajt ħafna sejra fuqek. Leader, int vera kapaċi bir-revolver. Imma dakinhar li ġew il-Carsons fir-raħal tiegħek, int ma kontx hemm. Dawk ġew, qatlu, kisru, serqu, ħallew herba sħiħa. Waqt li int kont qed joħosb il-mara tiegħek ilu. Xi mod ġitek tajba? Għax għadek ħaj. The Red Batch. Nt-laħħar wieħed hux. Tisma' ma int min intajt? Jien del. Waqfa oħra fl-istorja tiegħek. Ħabib taħadd u wis inqas tal-Carsons. Qabel titlaq. Tieni minuta ħanurik xi ħaġa. Mbagħad għamel li trid. Qudiemek, għandek għażla. Tistgħu tmur l-hemmhekk. Hemm se ssib lill-Carsons. Tista' tbattilhom ta' dak kollu li għamlulek. Għajn b'għajn, sinna b'sinna. Imma hemmhekk se tmut, bħalma diġà mietu tlieta minn ħudek. Jew xiex? Jew tista' tagħżel il-ħajja. Hemmhekk se ssib lill-martek u tarbija li dal-waqt se tara d-dawl ta' dinja. Li naf żguru li tfal jippreferu lil missierhom ħaj u mhux sitt piedi taħt l-art bħal Mr. Jenny. Isma' għaliex qed tgħid li dan kollu, tiddaħħal id-dubji, taf? Għax ma rridekx tmut. U din l-unika ħaġa nista' nagħmel. Le, jekk tittamel xi ħaġa, mela qum minn hemm. Ejja miegħi jmorru flimkien kontra l-Carsons. Dak mhux li nagħmel jien. Dawk se jieħdu l-ħaqhom issa. Dawk il-kanser ta' din id-dinja. Ħaduli kollox. Mhux kollox. Uħsib. Bilħa. Ħanatik ċans.
Aw nies, ġi xi ħadd iżurna. Fl-aħħar. Il-Carsons. Min minnkom uġon? Int min int? Jien ma jinħadd. Sejdu li fejn hija John? John! Si! Hu wieħed għalik! Għamil iż-żagħruq. Ha? Nafek? Mhux eżatt. Ma ħanejlek tiftakar. M'għandi xar miegħu. Londi, Ittuko, u Billy. Alright. Dak li jibsu xalla l-ħamra, u xis zob kien jisibu. Dak, tarret biex tal-ħar darba. Ija, ija. Welcome, my friend. Grazie ħafna tad-darba l-oħra. Nisa kienu vera ġeneruzi maħna u qasmu kull ma kellhom. Sharing is caring, għajdu. Allura s-sint, x'taħseb li ħad tagħmel, eh? Aħna qegħdin erba. U inti qiegħed waħdek. Ħalilek x'għan nagħmel jien, sabi. Għanaqbal dik ix-xalla l-ħamra li għandek moħħok. Għanitfaħħam għal-kollezzjoni ħelwa li għandek madar. Xi tgħid, eh? Xi tgħid? L-arma, marat. Issa x'ħan għamlu? Ħan niftemu xi ħaġa? Issa int se tmut, John. X'mejjed ma tista' tweġġa' lil ħadd iżjed. Ismani waħda. Ħares naqma dwarek. Id-dinja ffakjata. Kull ħaġa li għamilt jiena kienet biex jiena u sħabi ngħixu ġunat oħra. Qas jiena armat, ma tistax taqbad toqtolni hekk? Ma nistax naqbad noqtlok hekk. Mint mhux hekk għamilt, tħalt fir-raħal tiegħi, tilt lil niesi! Nies innoċenti li ma kienu jagħmlu ħsara lil ħadd,
kienu qed jippruvaw jgħixu fis-sempliċità kif jistgħu. Tħaltu, sraqtu, ħarbattu, kissirtu u qtiltu lin-nies eżistijaj. John! Mut, John! Stanna! Għadda! Stanna! Xamil, tu xinu jiġri? Jimma naf xinu jiġri. Xinu jiġri? Ejgli xinu jiġri? Fej sejjer? Ħammur għal-Carsons. Mela ma tgħallem ċej. Hemmhekk sa tmut. Diġà rajt bajnejk. U din id-darba m'intix ġej lura. Din id-darba se tmut. Jien ma nafx xinu jiġri. Ma nafx jekk din hi x'ħolma jew ma nafx. Li naf li tajtni għażla. Li jew immur nieħu ħsieb il-fjura innoċenti. Jew inkella mmur noqtol il-ħaxix ħażin li jeqret kull ma jmiss. U jien naf x'ħan nagħmel. Ħammur u noqtol il-ħaxix ħażin biex il-fjura tkun tista' tikber fil-paċi. Tagħmel x'tagħmel, ħaxix ħażin dejjem se jkun hemm. Naf. Ma għada jkun hemm minqas.